Sezzjoni ferm informattiva u divertenti li konna anka kull nhar ta' tlieta hija sezzjoni ma' Matteus Grasso, kif inti Matteus? Tajjeb ħafna ma daqgħet idaquni, ġifieri keċċihom. Kon fuffa raħħom, kon fuffa sieħa. Mela, kif aħna Matteus? Tajjeb ħafna, illum bażikament it-tema hija din. Bażikament il-ġimgħa kien hemm insaqsini imma worth it illi jiena noqgħod nagħmel naf numru ta' bidliet f'ħajti biex ikolli dik l-gledula effett life minn flok ma ngħix il-ħajja komda li qed ngħix bħalissa. No dal-persuna huwa tipiku ta' ħafna Maltin li hawn li jekk għandi tqum filgħodu u ma nikol xejn, għandi tqum filgħodu niftaħ il-friġġ u nara d-donuts li ħallew li fil-friġġ nikol id-donuts pereżempju nieħu bela tew nitlaq. Dawn l-affarijiet illi insibuhom lesti u nsibuhom komdi. Tajjeb, huwa worth it illi dawn il-patterns nibdluhom. Ħalli aħna nibdew ngħixu b'mod differenti, u llum ħanaraw naqra ħan nikkumparaw ftit. Bej il-ħajja dik li aħna nsejħula the fit life u dik il-ħajja li nsejħula the fabulous life. Ħanaraw naqra bej wieħed u ieħor x'qed jiġri fit-tnejn li huma. Mela. Kelmu tajjeb Brian li ngħid isma' jiena l-mod tal-kelma llum m'għandix abtit immur xogħol u ma mmurx. Waħda. Kemm għandi abtit illum nibqa' dar flok ma mmur training u ma mmurx. Minu sidi, ħadd mu sidi. Però mbagħad biss min nibdew naraw isma' ajma qed juġani dari, għajma per eżempju testijiet sabu li l-kolesterol oli, ħajkolli nħu dawk il-mediċini u dawk il-mediċini qed iraqduni u fl-istess kien il-mediċini qed iżżu l-pejs u nibdew dik ir-rutina, nibdew dik il-ħajja ta' flodu ta' filgħaxija mediċini u kura. Tajjeb. Hemm imbagħad kif qed ngħidu l-fit life, il-ngħidu isma' jiena llum iċ-challenge tiegħi hija li nsib nofsija biex nitrenja kif suppost. Iċ-challenge tiegħi hija li flok ma nikol il-pasti li ġab il-kollega tax-xogħol għall-birthday, ngħid isma' jiena mmur pereżempju minn xi ħanut viċin jew inkella aħjar minn hekk preparajt mid-dar, daqsxejn ikel healthy. Daqsxejn ikel li fih naqas kaloriji ħalli meta jiġi s-sajf jiena flok ma nneħħi l-flok u nibda nissejjer mar li wieħed iħares lejja ħabba x-xaħam u hekk eċetera, inħossni komdu bija nnifsi nħossni illi nistanka nieħu pjaċir minn ħafna ħsibijiet ta' forsi dak x'inhu jgħid, eċetera. Vantaġġ ieħor tal-ħajja il-komda hija li jiena nista' noħroġ nixrob fil-għaxija, fil-weekend u għada minn raħ, tajjeb kulu tpaxxax minn għal ġol kaxxa jgħidulek Brian. Nisimgħu diversi drabi din tajjeb jew jgħidulek issa mhux xorta ħammut, immut ta' 30, immut 40 xi darba ħammut. Però jiena ngħidilhom hekk, isma' kieku kellek l-għażla llum inti bejn tmut mewta kifra. Mewta li literalment ġibta fuq saqajk inti għax ma qaċċatten ta' xejn ġejt titnellaħ skużi l-Malti tajjeb. Jew inkella tmut mewta illi isma' anka waqt l-istess dbatija tiegħek. Peress li inti ġismek trenjajtu kien b'saħħtu, kien kapaċi anka jiddilja mal-mart aħjar, il-mewta tiegħek kienet ħafna inqas kifra. Kull kollok tażel illum kif se tmut. Li ma tażel bejniethom. Ġifieri dik hija oħra għażla li rridu nagħmlu kif nippreferi l-immut jien. Immut it-tip ta' mewta tal-fit life, per eżempju, jew immut dik it-tip ta' mewta tal-fabulous life. Jiena ħobbi nġibilhom eżempju ċar ta' wieħed Alla jaghfirlu mill-coaches illi kelli, wieħed mill-anka teachers li kelli l-iskola, John Walsh dan kien jismu, illi dan John Walsh kien anka meta jtellaq magħna minkejja li hu kellu jiġifieri meta jdirli ħallina ta' xi 55, 56 xi ħaġa kienet l-età, kien jaddina, ġifieri dak kulħadd kien jgħid il-Marelli Walsh kemm hu enerġetiku kemm għandu saħħa, dan kien qed jiġġoggja waqgħu miet bażikament, jiġifieri ma ku kellu jażel taħseb. Kien imut kif miet, għal-qalbu qed jitrenja eċetera, jew kien imut xi mewta terminali ta' xi 10 snin dejjem ta' biċċa inti. Jiena kieku kont miflu wkoll inqas kont nażel li mmut dik il-mewta bla dubju ta' xejn. Jiġifieri x'qed nippruvaw ngħidu llum? Illi isma' kif inti tażel li tgħix, forsi ħajkollok dik iċ-ċertu dbatija żgħira ta' kuljum. Illi ħadd wassal għal ħafna gwadan il-qudiem. Mela pereżempju kien nitrenja ta' kuljum, għamil dik in-nofsija effort. Però mbagħad kont iktar fuq ruħi, kont iktar kalm fuq il-post tax-xogħol. Il-burdata tiegħi stajt iktar nikkontrolla flok ma dak li kun naħtfu mal-ewwel ċans li jkolli peress li kont iktar tajjeb fi stat. Iktar kalm kont kapaċi nirraġuna aktar l-affarijiet. Pereżempju flok ma jiena mort biex nixtri ħwejjeġ qalu leħi sajżis tiegħek m'għandix ikolli nordnalek, jew kellha ma jeżistux ħajkolli nġib mill-pajjiż ieħor tajjeb. Dik mhix ħajja li inti tħoqqata kull darba l ħadd mor tixtri. Jew tgħidli ta' ditta partikolari nista' ninsa. Mhux kultant jerġa' parti minn hekk nkunu konxi tagħhom l-affarijiet, imma xi kultant nisbu u li ma nindunawx hija di, illi it-tnejn li huma għandhom libes tagħhom. Mela jekk jiena niddeċidi nqum filgħodu nikol id-donuts kull meta jfettilli pereżempju, iċ-ċansu li ħambati
Meta mbagħad immur nixtri, illi ħambati minn dari. Ħambati biex pereżempju anke nġor daqsxejn xirja nibda naqta' nifsi ngħid ma' doffina kemm għandi 80 sena jew għandi 40 sena. U titla' taraġ u msammam lista. Illi hija dbatija kbira, ġifieri mhix ċajta kemm nippreferi mbagħati biex impoġġuha hekk dik in-nofsija kuljum. U fil-verità jara bħala dbatija minn qatt ma esperjenza għax ikun hawn min jgħidlek isma' jiena sakemm nasal u sakemm nibda. Għax imbagħad once li bdejt vera qatt ikolli bdiet nitlaq. Dan ħoss dik iċ-ċertu enerġija, dik is-sens ta' atmosfera anka tan-nies ta' madwari illi awtomatikament ħajrek biex tkompli tiġi darba wara l-oħra, eċetera, eċetera. U anke sakemm isek tidħol fiha, sakemm tidħol fil-rutina, sa meta ngħidu rutina forsi tinsta ma naqra negattiva l-ħaġa l-kelma rutina. Però ovvjament fil-ħajja ta' kuljum jisna awtomatikament tispiċċa tidħol f'rutina. Pjanta pereżempju jekk issaqija ħafna ħatoqtolha. Imma jekk issaqija ftit u spiss kemm suppost jiddependi mill-pjanta xi tkun tajjeb. Inti iktar ħatara tikber bil-mod u tiżviluppa. Jekk tagħmel ħafna f'daqqa ħateqrida. Issa, it-tajba hija di, illi aħna ma nindunawx li dejjem għandna deċiżjoni, Brian. Anka li niddeċiedi li ma nagħmel xejn hija deċiżjoni. Mela jiena mhux aħjar nieħu deċiżjoni favorija jekk xorta rid niddeċiedi. Għal deċiedi ħaġa favorija. Għax id-deċiżjoni xorta qed taħli l-enerġija, xorta qed naħli l-ħin biex niddeċiedi biex nagħmel xi ħaġa, xorta qiegħed naħli anke forsi r-riżorsi ta' ħadd ieħor biex niddeċiedi biex nagħmel xi ħaġa mela might as well dak l-istess ħin illi ħlejt biex noqgħod intella u nniżel. Bad qomt u tlaqt pereżempju. U sakemm qatt taħsibha u da diġà ssib ruħek qiegħed titrenja fejn tippreferi inti jista' jkun ġiem, jista' jkun id-dar stess. Tajjeb ġifieri da bħal dejjem. Aħna bħala bnedmin l-istat tagħna kien bħala speċi qiegħed bħalissa bil-qiegħda. M'għandix update illi issa mmur gas dawn u nerġa' mmur fit-traffic, Brian pereżempju, imma nafu li għandi bżonn immur fit-traffic għax issa immur post ieħor. Jekk ħanażel li noqgħod hawn nista' niddeċiedi ħadd ma se jerrestani. Dak in-nahar dejjem irid ikun. Forsi producer jaqbad miegħi jqgħod jagħmel is-sinjali kif diġà qed jagħmel tajjeb. Imma ħessax mhix xi ħaġa li ħanikser xi liġi billi noqgħod hawn, però naf li għandi bżonn nagħmilha. U dan anke fejn jidħol l-exercise kemm hu komdu jiena noqgħod dejjem bil-qiegħda mifrudu sa filgħaxija, la mmur xogħol ma nagħmel xejn. Tajjeb, però bażikament naf illi għal ġid tiegħi stess. Naf illi biex fis-sajf dawk il-ħibs nżommhom żgħar kemm jista' jkun. Il-bast ikun pulit. Biex daqqek tkun pulita, irrid nagħmel dak l-eferċit ta' kuljum illi ħajħalli li riżultati mhux biss kif nidher imma kif inħossni kif naġixxi ma' ħadd ieħor. Is-self-esteem tiegħek insomma ħafna benefiċċji inkredibbli ġifieri kemm niltaqgħu jiena u inti dejjem nispjegawhom daqsxejn Brian. Imma l-informazzjoni mhux biżejjed u rridu ngħidu isma' għandi l-informazzjoni ħanieħu azzjoni fuqha. Għax tista' inti taqra kull ktieb li hawn fuq id-dinja jekk minn dak il-kodba ma tagħmel xejn milli qed jgħallmuk. Stajt ma' minn xejn. Mattius, grazzi ħafna li kont magħna appuntamenti ieħor flimkien ikun anke bħallum ġimgħa aħna minn hawnhekk ħammorru għal ftit riklami u eżattament kif niġu lura ħallaqakom aktar mistednin hawnhekk fl-appartament tagħna.